Il-kantanta Maltija ta' 9 snin Gaia Kawki issib rebħet il-kategorija internazzjonali tat-tielet edizzjoni ta' Sanremo Junior International b'interpretazzjoni tajba ħafna tal-kanzunetta One Night Only mill-film Dreamgirls ta' Jennifer Hudson li ntlaqat tajjeb ħafna mill-ġurija. Din l-opportunità li tirrappreżenta lil Malta f'dan il-Festival Internazzjonali ġieta wara rebħet kompetizzjoni fil-programm Showbiz fuq stazzjon lokali. Net News kellem ma' Gaia l-għada li waslet Malta li esprimiet ħasset meta saret taf li ħarġet rebbieħa. Ma stajtx nemmen x'għallu ismi meta għallu Gaia Kawki l-ewwel għajt imbelħa u bdejt nara xejn qudiemi. Vera ħadd pjaċir. Bdejt naħseb li kien hemm ħafna nies warajja jissapportawni. Tul din l-esperjenza Gaia kienet akkumpanjata mill-Majestro Paula Bela bajnuna minn Norman Hamilton u kif ukoll mill-allima tal-vuċi tagħha Gillian Attard li fisret magħna xi jfisser dan ir-riżultat. Dan huwa nur kbir għalija għall-iskola tiegħi naturalment u għall-fatt li jiena Maltija x'wara kollox dan huwa xi ħaġa sabiħa u kbira. Però l-isbaħ ħaġa hi li jkollok studenta bħal Gaia li tista' tifhmek taħdem magħha ix-xogħol tagħha beda minn ferm iktar qabel u għalija kienet xi ħaġa impeccabli ma nistax nispjega. Fix-xhur li għaddew Gaia lilha tkanta mill-età tenera ta' 2 u nofs u li se tkompli titrenja l-vuċi tagħha serqet il-qlub ta' bosta telespettaturi li segwew il-programm popolari Ti lascio una canzone.